Hello, zbiħti għaj kif intom jiena Miss Julie u għawek nitalmu neħdu gost flimkien. Illum tfal l-istorja tal-lum id-deċidejt li namel il-fjuri għax qed inħossni isni prinċipessa għax din l-istorja ekki fuq il-fattatini nħobba ħafna din l-istorja. Ara kemm sabiħ tfal, dan iktib vera sabiħ. Huwa maqlub għal Malti minn Natalie Portelli u huwa publikat minn Wise Owl Publications. Imma nixtieq insemmi wkoll li jekk inqallef ftit f'dan il-ktieb ara tfal fit-tieni paġna ikolli aktar informazzjoni fuq il-ktieb. U il-grafika hija ta' Mark Entnivella. U Mark Entnivella huwa dak li biex niftehmu speċi penġa li qegħdin naraw hawnhekk. U vera jaġobni forsi għax jiena naqra kif jgħidu bl-Ingliż girly u nħobb ħafna dat tip ta' kodba. L-istorja tfal jisimha Għall-ballu tal-ilwien. Kif għattilkom diġà huwa maqlub għal Malti minn Natalie Portelli. Xi ġmiel ta' ktieb. Wasal il-jum tant mistenni tal-ballu. Sa minn kimieni il-ħlejjaq tal-foresta bdew jippreparaw għal festa. Ħarsu lejn l-istampi wkoll tfal sakemm qed naqra l-ktieb. Għax vera sabiħ. Il-ballu tal-ilwien fi ħafna xogħol. Id-draguni tal-kastell bdew itiru l-koll fil-għoli, fil-baxx u ma' kullimkien biex iqassmu konfiti għall-mistednin. Tixtiequ tkunu mistednin f'dan il-ballu tfal, fil-ballu tal-ilwien. Min jaf xi ġmiel ikun hemm. Il-ħlejjaq ċkejknin sajru ikel bnin, kemm pasti u kejkijiet tajbin arawhom tfal. L-unikorni ferħana marru ħdejn is-sireni daħkana, kemm sabu rigali u bil-perli għamlu l-ġiżirani. Wow! Il-fatatini sabu l-fjuri friski u fini biex iżejnu il-kastell u jfewħu l-kmamar. Il-ħin tar imma kellhom kollox mill-aħjar. Proset minn għandi xi ġmiel ta' girlandi u proset minn għandi wkoll għax vera żbieħ ara qisha naqra li għandi f'xari li għamiltina. Meta beda jidlam l-imsiebaħ il-lejl u l-ġiganti ġentili xtaqu li jnaqsu dlam kemm juru il-fanali dar biex ma jkollhomx dlam mela naħseb m'għandhomx dawl hemmhekk. La, użaw dawn it-tip ta' fanali. Il-fatatini u l-frifet xtaqu jidru ħelwin f'dan il-ballu tal-ilwien bħali. Xtaq dider ħelwa. Żejnu l-ħwejjeġ bil-petali tal-fjuri u bir-rix b'ħafna koluri. Żejnu l-ġwienaħ bi ftit tanqbut li minnu ħadu il-fitta tal-ħjut. Mad-daq ta' nofs il-lejl, id-divertiment kien għadu għaddej, kemm ħadu gost il-mistednin igawdu il-ballu tal-ilwien. Araw xi ġmiel tfal, xi ġmiel. Tfal, nixtieq ngħidilkom biex jekk intom qegħdin tieħdu gost b'dan iċ-channel, jekk jogħġobkom tafsu subscribe, kif ukoll tafsu dil-qampina biex kull darba li jiena ntella video ġdid intom tkunu tafu. Nixtieq ngħidilkom ukoll grazzi ħafna tal intom qegħdin tagħmlu like għal dawn l-istejjer għax hekk jiena nkun naf li intom qegħdin tieħdu pjaċir b'dawn l-istejjer u jiena ovvjament inkompli għaddejja niġbed dawn il-filmati għalikom it-tfal. Grazzi ħafna tfal u nħobbkom ħafna. Il-unikorni ferħana. Nina! Nitalmu neħdu gost flimkien, kemm titsħana u ġvera tfal. Jien qed inħoss ħafna tfal. X'qed inħoss? Tpano.
Meta beda jidlam l-imsiba il-lejl. Kif intom sbieħ tiegħi kollox sew, jien nixtieq insaqsikom ta' nixtieq inkun naf kif għaddejjin issa li tħanna f'Ġunju sew bdiet tisħana. U hekk ftakart li rid nitfil fan għax qed jagħmel ħafna storbju.